Il-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed ikun imdawwar b'nies u bodyguard b'rekord kriminali. Jgħinuh fil-kampanja hemm nies li kienu qrib l-eks Ministru Nazzjonalista Austin Gutz. Konferma li Bernard Grech huwa l-kandidat tal-establishment. Wieħed mill-bodyguards li mblukka lill-ġurnalista One News il-ġimgħa fil-għaxija f'San Ġiljan meta kien hemm anki bodyguard ieħor li mbozza l-istess ġurnalist huwa Kurt Gutz. Kurt Gutz huwa persuna qrib ħafna tal-klikka ta' Simon Busuttil u Austin Gutz. Issa, Kurt Gutz tqabbad minn Bernard Grech sabiex ikun il-bodyguard tiegħu u żamm lil crew ta' One News milli jagħmel xogħlu. Tant li f'post pubbliku imblokka milli dan l-istazzjoni jagħmel mistoqsijiet pertinenti fuq is-saga ta' taxxa u tal-VAT marbut ma' Bernard Grech. Id-deputati tiegħek kienu. Le, mhux qed jimbuttani minn wara, qed jimbuttani minn wara, qed jimbuttani minn wara. Qed jimbuttani minn wara. Id-deputati li kienu mhux nimbuttak. Ma jimbuttajtek. Id-deputati għand il-mistoqsijiet ħad aħrab mill-ġurnalist qed taspira li tkun kap tal-oppożizzjoni inti. Qed taspira li tkun kap tal-oppożizzjoni inti. Qed taħrab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Qed jaspira li jkun kap tal-oppożizzjoni. Ġejna hawnhekk biex insaqsu l-mistoqsijiet. Nies qrib il-Partit Nazzjonalista qalulna li Kurt Gutz mhux l-ewwel darba li nfexxi għajjar uffiċjali tal-Pulizija. Saħansitra kien jgħid lill-Pulizija li lilu ħadd ma jagħmillu xejn għax dejjem ikun ma' avukat. Fil-fatt l-istess nies fil-Partit Nazzjonalista qalulna li Kurt Gutz dejjem ikun mal-klikka tal-establishment nazzjonalista. Fosthom anki Chris Said li issa huwa fost l-esponenti ewlenin li qed jimmuntaw il-kampanja ta' Grech. Kurt Gutz ressa l-qorti diversi drabi mhix li bakkużi fuq frodi. Fl-2010 Kurt Gutz mill-pjazza weħel sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara l-instab ħati li uża checkbook misruq u xtara numru ta' affarijiet fosthom asafar eżotiċi, deb, fwiħa u alkohol. Fl-2002 huwa kien ammezza wkoll li falsifika ċekkijiet tal-Bank of Valletta u kien ingħata l-libertà bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien 18 xahar. Intant nhar il-ġimgħa fil-għaxija ma' Bernard Grech bħala bodyguards kien hemm ukoll l-eks supretendent tal-Pulizija Paul Vassallo. Dan tal-aħħar huwa magħruf għal-lealtà tiegħu lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil, fosthom lejn Jason Azzopardi. Fil-2016 Vassallo kien ġie ordnat iħallas għal danni li għamel meta mar jarresta wieħed f'barriera. Bl-arrest kien ġie deskritt bħala wieħed abbużiv.